ikomplu l-erda u tqaċċiet tas-siġar bl-iskuża tal-proġetti infrastrutturali pjanati għax-xhur li ġejjin. Fost l-oħrajn dan id-destin messu koll is-siġar f'Ħal Balzan fejn għaddejn il-preparamenti għal proġett tas Central Link. Dan il-ġest tal-gvern li nkixef ftit tal-jemilu minn Net News qed iwassal għal kritika ta' ħafna entitajiet ambjentali fil-waqt li residenti Balzanin u dawk ta' lokalitajiet fil-qrib esprimew l-għadab tagħhom. Magħhom ingħaqad ukoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija li fuq Twitter kiteb li l-gvern għandu prioritajiet żbaljati. Minflok il-gvern għandu jżomm f'moħħu li s-siġar huma l-aktar kontributur importanti fil-ġlieda kontra t-tibdil fil-klima. Anke l-Partit Nazzjonalista qed ikompli appella lil gvern biex jekk verament irid itejjeb il-kwalità tal-ħajja tal-poplu għandu jara li jinbnew u jissaħħu inizjattivi favur il-ħarsin tas-siġar eżistenti u jara li jitħawlu siġar ġodda għal ġid tal-ġenerazzjonijiet li ġejjin. Dan fil-waqt li jitħarsu u jkunu protetti siġar eżistenti. Il-Partit Nazzjonalista jemmen li bil-qerda tas-siġar li qed iwettaq il-gvern pajjiżna se jispiċċa b'deficit ta' siġar. U dan minkejja li qed jitħawlu siġar ġodda iżda dawn għadhom żgħar wisq biex iservu ta' pulmun għall-arja mnizza bitħaħen tal-vetturi. Għal dassant il-gvern għandu jara li fil-proġetti li jkun qed jaħdem fuqhom ma ssir l-ebda qerda ta' siġar. Fil-waqt li kundanna kull deċiżjoni irresponsabbli li qed twassal għal qerda ta' siġar, il-Partit Nazzjonalista fakkar li l-politika tiegħu ifavuri t-titjib tal-kwalità tal-ħajja f'kull aspett fejn ma nistgħux inkunu indifferenti meta kaġun tal-ħmiġ fl-arja qed naraw tant imwiet prematuri.